Il-Korsa tal-Atletika tal-Marsa ser tkun qed tinbidel f'impjant ta' livell dinji għall-atleti Maltin. Dan il-proġett infrastrutturali huwa mistenni li jilqa' fih atleti tal-ogħla livell minn madwar id-dinja kollha. Dan anke biex isaħħaħ isem Malta bħala destinazzjoni ewlenija tat-turiżmu sportiv fl-Ewropa. Barra minn hekk, din it-trakka tal-atletika ta' klassi wieħed se tinkludi fiha faċilitajiet ta' riabilitazzjoni, ċentru tax-xjenza sportiva, żoni tal-fiżjoterapija, ġim tal-aqwa kwalità, KMAMAR għall-lezzjonijiet, uffiċċji u sala għall-konferenzi, ristorant b'veduta panoramika, swali għall-VIPs u l-medja, kif ukoll post ta' akkomodazzjoni fuq il-post. L-investiment ħabbar mill-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Atletika Andy Grech, fejn f'kummenti spjega kif dan se jilqgħu wkoll il-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-2022. Proposta li mhux talli ħatolqot l-atleti Maltin li ħajjieħdu sem logħob tal-pajjiżi żgħar, però wkoll l-atleti li forsi jagħmlu l-atletika biex jieħdu gost. Qed nistennew ħafna turiżmu li għandu x'jaqsam mal-isport dejjem, ħafna nies barranin, ħafna kompetizzjonijiet ukoll li bihom aħna ħantellaw il-livell lokali tal-atletika. Preżenti s-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima tenna l-impennu l-ħidma tal-Gvern Malti fil-qasam sportiv. Bħala-Gvern tiġi ħabbarna numru ta' proġetti li għandhom x'jaqsmu mal-aspett sportiv, proġetti li waqt li jsaħħu dik li hija infrastruttura sportiva ġew pajjiżna anke jaraw illi l-akwati jolew fil-livell tagħhom. Akwati li għal numru ta' snin kienu mitluqa u abbandonati, issa ħanarawhom bħala ċentru ħaj, ċentru li fih l-atleti u l-pubbliku sportiv Malti ħajkollu dak li huma faċilitajiet. Sabiex dan il-proġett ikun konformi ma' diversi miri ambjentali, il-periti ddisinjaw dan l-impjant biex ikun utli s-sena kollha u jkun effiċjenti fir-riżorsi tiegħu. Iż-żona tal-warming up kif ukoll l-stand se jkunu miksija bil-panelli fotovoltaiċi biex jiġġeneraw l-enerġija waqt li fl-istess ħin qed joffru kenn lill-atleti u l-ispettaturi. L-ilma tax-xita se jinġabar biex jintuża fil-kmamar tal-banju u għat-tisqija tal-ħaxix fost oħrajn.